Jiena bniedem konvint li meta tibda tqaxxar fil-personalità tan-nies dejjem ħassib xi storja interessanti, jew kważi dejjem. U semmejt lilek għad forsi Nicole ma jafux ħafna nies, ma marritx għall-Eurovision, qatt ma kienet Prim Ministru spiċa, imma anke mis-sija li għamilt miegħek dakinhar biex insir nafek, hija storja ta' avventura, miżavventura, kuraġġ, reżiljenza li hija ta' aspirazzjoni anke lija, anke qed naħseb spiex ta' what makes a person have that character. Nixtieq ngħidu lin-nies l-istorja ta' kif iltqajna jiena inti. Jiena kont diħella sa ta' li ma probabbli se jkun ħafi u bil-kalkul ma għaljenat għax parkjaw li qudiem id-dar u kont qed nipprova nissolti xi ħaġa. U tixi titfajla fuqi, tal-li għaw li l-ekrit, jiena mhux qiegħed jiena servizz ġara. Illum nitħaq miegħek fuqha ma dakinhar kien moment veru naħseb l-ar moment li qatt għaddejt minnu f'ħajti. Mela tlaqna?